Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u għafdat aktar mid-doppju ta' Adrian Delia jew persuni oħra li jistgħu joħdulu postu. Dan ħareġ minn sħarriġ tal-istatistiku Vincent Marmara li kien ikkummissjonat mill-Gazzetta it-Torċa. F'dan is-sħarriġ xjentifiku l-Prim Ministru Abela kiseb 51.5 tal-fiduċa fil-waqt li Adrian Delia jew nies oħra li jistgħu jieħdulu postu kisbu 21.4%. L-istess tħarriġ ikkonkluda wkoll li kieku kellna ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jikseb 55.9% tal-voti, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jikseb 40.8%, differenza ta' 15%. L-istħarriġ ta' dan l-istatistiku autorevoli innota wkoll li l-Partit Laburista reġażiet id-distak fuq l-aħħar elezzjoni ġenerali bi kważi 2%. 6.3% ta' dawk li fl-2017 ivvutaw lill-Partit Nazzjonalista stqarrew ukoll li għandhom aktar fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela milli f'Adrian Delia jew persuni oħra li qed jippuntaw biex joħdulu postu f'elezzjoni bikrija għal kariga ta' kap nazzjonalista.